opinjoni differenti. Issa insertajna jiena u Mark, jisna nippruvaw naslu għall-istess triq imma ngħaddu minn ġiex toroq differenti. F'liema sens. Mela pereżempju Mark semma punt tajjeb ħafna l-enerġija ħna naraw minn fejn ġejja. Ma nistgħux naħseb ninsew ukoll fattur ieħor. Dil-persuna qiegħda tiċċaqlaq. Għax ironikament. Sewwa. Meta inti tiċċaqlaq, waqt li hawn ħafna min jaħseb illi iktar ma tiċċaqlaq iktar ħadd tkun għajjien. Bil-kontra. Inti qisek literalment qabatt il-mobile li għandi hawn illi waslet biex taqalu l-batteri illi nqabdu mal-charger. L-exercise dak li tik stimulant, tik l-enerġija biex inti bqaddej. Bl-Ingliż jgħidu motion li tiċċaqlaq creates emotion. Tikkrea emozzjonijiet ġodda, ma dik number 1. Number 2, qed tixrob biżejjed ilma semmija ħaġa sempliċi. Number 3, qed torqod imqar 7 sigħat kuljum, idealment 8, għax iżu l-aktar ġenerali. By the way, iktar ma nixxieħu inqas ikollna bżonn norqdu. Ġifieri dak li jkun m'għandux fejn joqgħod jinkwieta għax mhux qed torqod 4 sigħat 5, again f'każijiet li ma tafx fejn qiegħed jiena dejjem ngħid tkellem ma' tabib ħupari fejn hemm bżonn. Sema punt tajjeb ħafna Mark, jiena minn ix-xwiegħed illi għal kull raġuni ħatiħu mediċina dejjem naraw illi aħna naraw approach anke holistiku. Isma' l-ewwel nibdew mill-bażiku, l-irqat l-ilma u jiena xi niekol. Però ikun hemm ħafna każijiet dak li jkun il-mediċina issa jekk hux mediċina naturali, jekk hux mediċina farmaceutika, hemm bżonnijiet differenti għalhekk aħna hawnhekk nitkellmu ġenerali. U dak kollu jaqa' taħt kappa waħda Karl. Is-support. Jiena ma jistax ikun rasib sew ngħid jiena naf kollox, jiena ħanagħmel kollox għal rasi. Aħna nies, aħna annimali li għandna bżonn lil xulxin. Jgħidu li l-bniedem baqa' ħajda u żminijiet kollha. Waqt li d-dinosawri spiċċaw, eċetera, għax konna kapaċi Karl naħdmu f'komunitajiet, fi gruppi, familji. Mela kemm hu sabiħ illi inti tfittex is-support, li inti tkun f'tim ta' support, li jekk eżempju qed tagħmel l-exercise, għandek coach kwalifikat qed jgħinek. Idealment għandek nies oħrajn li huma fl-istess ambjent tiegħek li bħalek jixtiequ pereżempju iżidu fit-toning, jaħarqu x-xaħam, itejbu saħħithom, ikunu aktar rilassati li huwa llum kważi jista' jaċċessaħ kulħadd fuq is-social media. Sewwa. Hawn gruppi tajjeb hawn gruppi li jagħmlu support lil xulxin, hawn gruppi partikolari ma sax insemmihom ovvjament qegħdin fuq it-television illi dawn inżalhom il-kappell jgħidu pereżempju isma' jiena provajtek hekk u hekk, imma ovvjament mhux kulħadd bħali, hu parir mediku fejn inti qed jiġrilek hekk jew qed tħossek. Ma tistax issemmihom fuq it-television mhux biex jagħmlu affarijiet pastasi. Le, anzi, le.